tisir iġib miegħu ferħ issa il-mami aspiratni ħafna biex nibda nsajjar għax il-mami dejjem kien ikollha l-kodba tar-riċetti tqalleb fihom u hekk meta tkun ħassejn xi ħaġa ġdida, xi cake speċjalment. Meta bdejt nsajjar id-dar nur interess insaqsi ħafna l-ommi għax inti tagħmel tkun qed tagħmel xi torti nkun irid ngħinha fl-ħaġina u hekk. Dejjem xtaqt nipprova xi riċetti ġodda. L-ITS xellet dik il-bozza li qed tisma' ħseb dan huwa post nimmaġinani li nistudja hawnhekk biex nilħaq xef. Xarkuterija kelma Franċiża hija terminu Franċiż li fiha tiġbor il-preparazzjoni tal-laħmijiet. Tista' tuża bażikament kull tip ta' laħam. Tista' tuża game ġifieri meta jitlu taħt papri, pheasants, il-beef u l-breżawla li huma famużi ma' ħafna nies. Il-ħanżir l-iktar annimal li jiena nuża għax-xarkuteri fejn jitlu anke salami, fejn jitlu cuts differenti l-iktar li nuża. Ix-xarkuteri suda l-aħħar 3 snin bdejt ninteressa ruħi biex bida toġobni ħafna il-fattu li għandek xi ħaġa mhux ġast xrajta lesta. Għamilta inti, taf x'inhu l-proċess warajha u iktar apprezzajta. Meta jkollok il-kundizzjonijiet tajba ġifieri fejn titkellem fuq temperatura u umidità u l-laħam tibżalih b'mod tajjeb biex tagħmel salami kif il-mod kif jiġi preparat, jekk toqgħod attent sew m'hemmx affarijiet kbar. Jiena din il-passjoni lej dan is-settur tax-xarkuteri nimmaġinani li quddiem nkompli iktar nespandi n-knowledge tiegħi u nespandi dak li bdejt id-dar. Għax-xarkuteri li nħobb nuża ħafna il-majjal u nuża ħafna il-ħanżir jiena l-ideali il-majjal li tuża ikun majjal xaħmi għal xi ikun ikbar. Anke x'int nixxef ħajonqos l-element tax-xaħam u ħajixkien fix-xaħam u iktar ħadiġi flavorful. Tiegħi nixxi l-ħanżir sħiħ u nispulpjah inqattaw jiena skont il-bżonnijiet li għandi jien. Il-majjal huwa annimal li kollox tista' tużaw, jekk mhux ħanużaha x-xarkuteri tista' timminsja u tagħmel salzett, tista' tiġi griljat. Jekk għandek il-żaq tista' tismokja, tista' tagħmilha l-forn. Għandek kull muskolu ta' ġismu li jista' jiġi użat. Toma tax-xaħam ħadd ma jista' jitkellem kontri għali x-xaħam huwa tajjeb. Forsi mhux għas-saħħa imma qed titkellem fuq flavor, ix-xaħam huwa tajjeb. So il-ħanżir l-idea li inti tuża għal dawn l-affarijiet għax-xarkuteri ikun ħanżir imxaħħam. Proċess ieħor li l-laħam jgħinu jiżviluppaw b'mod tajjeb huwa dry aging. Dry aging li jagħmel huwa li qed ħalli cut-off meat li għandek inti ġewwa arja kontrollata, ġifieri temperatura importanti tkun baxxa 2-3 degrees mhux iktar l-ideali u li ikollok ventilazzjoni tajba u umidità tajba wkoll. Il-laħam bid-dry aging permezz ta' enzymes ġol muskolu jaħdmu kontra il-protein u l-laħam jiġi iktar tender. Il-toma tal-laħam ħatkun waħda partikolari, peress li għandek dak it-tul ta' żmien tħalliha timmatura. Il-moffa li ħad tikber fuq barra tal-laħam ħatejn fit-toma tal-beef tiegħek, tar-ribaj tiegħek skont ċettejġa tat-tibu. Ħadd jieħdu f'dimensjoni differenti.
Slow cooking illum il-ġurnata jidħol ħafna, għalkemm aħna xeffiet minn għalina li daħal issa, mentri slow cooking isir bil-mod, tek ilu ħafna. Barra x-xarkuterina dilettant ukoll ħafna ta' smoking. Id-dar tiegħi bħala ghost nuża smoker li tittieħ in-nar, li tittieħ iċ-ċana biex eventually jkun hemm id-duħħan, jkun hemm l-smoke, tittoqgħod miegħu, tiċċekkja l-arja kif tidħol ħabba t-temperatura. Fih iktar lob ma tuħu iktar pjaċir għax qed tagħmel xi ħaġa iktar mhux ġast daħħal programm u lest waħdu. It-tisir il-gost li tagħtini l-kċina u l-preparazzjoni tal-ikel li meta nagħmel xi ħaġa għall-ħbieb tiegħi jew xi ħaġa d-dar. Is-smoking huwa proċess li inti tagħmel biex inti jkollok l-ikel bit-smokiness flavor, tifhem? Inti l-ideali l-ewwel għandek il-biċċa laħam li jkollok tibbrajnja, titfaħħa jew ilma bil-melħ, mbagħad wara ċertu ħin u ċertu żmien tlaħlaħ, mbagħad wara inti ħadd ismoking. Il-passjoni li għandi tfisser fil-ħajja tiegħi tfisser ħafna huma l-affarijiet li jtuni sodisfazzjon nagħmel u kuntent ħafna li x-xogħol tiegħi huwa wkoll fl-istess ħin il-hobby tiegħi. Hemm filosofija li nipprova nimxi magħha u nħoss li tgħinni biex nagħmel dak li għandi nagħmel. Jiena nemmen li kull ma nagħmel fil-kċina speċjalment li qed nitkellmu fuq dan ix-xogħol tagħmlu b'imħabba.